Ġiet miġbura somma ta' 457,235 euro waqt il-maratona ġbir ta' fondi organizzata fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun il-ġimgħa li għadda. Il-maratona ġbir ta' fondi bit-tema Miliet mill-aqwa fetħet għal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar mid-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Tony Abela u l-President Daniel Mikallef. Matul il-ġurnata ħadu sem il-kandidati tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li tkellmu dwar il-motivazzjoni tagħhom li jikkontestaw din l-elezzjoni. Ministri, segretarji parlamentari, deputati, kunsillira, sindki u membri tal-amministrazzjoni kienu preżenti jiltaqgħu man-nies. Attenda wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat akkumpanjat mis-sinjura tiegħu. Il-maratona ġbir ta' fondi konkludiet programm sħiħ ta' varjetà kantu spettaklu u kienu eluf ta' Maltin u Għawċin li żaru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u taw id-donazzjoni tagħhom. One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Gino Kawki dwar il-bżonn ta' dawn id-donazzjonijiet għall-Partit Laburista. Li ovvjament l-apprezzament tagħna mura l-poplu Malti u Għawċi li għal darb'oħra wieġeb sejħa tal-Partit Laburista kienet turija ċara illi kif fid-9 ta' Marzu l-maġġoranza kbira tal-Maltin u l-Għawċin kienu wara l-Partit Laburista, il-bieraħ ukoll urew illi l-maġġoranza kbira tal-Maltin u l-Għawċin għadhom beħ-ċarhom wara l-Partit Laburista. Ovvjament dawn il-fondi huma importanti ħafna biex il-partit ikompli għaddej fix-xhur li ġejjin, għandna diversi impenji qudiemna fosthom il-kampanja l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew mingħajr dawn it-tip ta' fondi l-partit ma jkunx jista' jimxi il quddiem permezz tagħhom però kif ħajġu użati żgur li l-partit ħajkompli jaħdem biex ikun ta' ġid kbir għall poplu Malti u Għawċin. Ta' kull sena fit-13 ta' Diċembru jum ir-Repubblika, il-Partit Laburista iżomm l-appuntament annwali tiegħu biex jorganizza ġbir ta' fondi. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Organizzattiv tal-Partit Laburista, William Lewis, wera l-apprezzament tiegħu għal kull min tal-għajnuna biex din il-maratona setet tkun suċċess. Nixtieq nibda billi ringrazzja l-ewwel nett il-One Productions illi u t-tim tagħhom u l-floor managers, id-diretturi kollha li kienu involuti u ovvjament ma nistax ninsa lil dawk il-volontira kollha n-numru kbir tagħhom li l-bieraħ għamlu sigħat twal jgħinuna biex il-maratona seta tkun suċċess. Ma nistax ma nirringrazzjax ovvjament fuq kollox it-tim ta' Manuel Rocco li kienu ilhom għaddejjin għal ġimgħat sħaħ biex il-maratona tal-bieraħ kienet suċċess. Din is-sena l-maratona ġbir ta' fondi kienet waħda speċjali għaliex hija l-ewwel maratona ġbir ta' fondi sa minn meta l-Partit Laburista rebaħ il-Gvern.